Fis-6 ta' Awwissu 1916, 103 snin ilu, f'Bormla twieled dak li hu diskritt bħala Missier Malta Kielsa u Malta Repubblika. Ħafna jħobbu jfakruh b'kelma waħda, is-salvatur. Proprju f'jum it-twelid tiegħu inżilna fil-post li tant ħabb u ħabbu lura, Bormla. Il-Bormliżi jitkellmu bi kburija dwar it-tifkiriet li għandhom tiegħu. Il-Mintoff nafu mill-viċin għax fi żmien kienu jqogħdu ħdejna traq lill-Landiżi. Kun-nanna kull meta jgħaddi biex jitlaq lejn id-dar kienet tajjatlu u jmur għandha tagħmillu l-kafè jew te il-Mintoff. Ejja, u ommi kienet tgħid min qal il-Mintoff il-libsa tal-praċett ħadim ilu missiera in-nannu tiegħi. Il-missieri kien Mintufjan. U ġifieri anka kelli xi 8 snin, naħseb 9 snin. U għamel ħafna kellha fil-boċċi miegħu, jilabu l-boċċi. Il-Perit Duminku Mintoff sar Prim Ministru ta' Malta l-ewwel darba fl-1955 fl-eqqel tal-ġlieda l-ħobs u l-ħelsien. Wara r-riżenja tal-1958 u snin ibsin ta' dnub il-mejjed, reġa' bda jmexxi l-gvern fl-1971. Hawn introduċa f'pajjiżna bidliet soċjali kbar, bidliet li qalgħu mill-qiegħ lill-eluf ta' Maltin u Għawċin li kienu jibqgħu għal livell ta' għajxin diċenti. Dejjem fiċin il-nies u dejjem jisma' Mintoff kien. Għattifhem u jiġġieled ma' kulħadd mal-Ingliżi ħada, mal-Knisja ħada, basta jiġġieled tal-ħaddiem mal-fqir. Dejjem li għal-batut dejjem ħaseb. Dejjem ħaseb għalba. Imnalla kienu. Għetlek, għazbut imma kien jkunna. Tamlinna biex xaħam ummi. Ma meta rraġa fil-kier kif għetlek għan ġan ir-repetija. Bdejna niklu sewwa bis-saħħa tiegħu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sellem lill-Perit Mintoff bit-tqejt ta' fjuri fuq il-monument tiegħu fil-Belt Valletta, filwaqt li fuq il-mezzi tal-midja soċjali moderni mijiet ta' Maltin u Għawċin u rew kemm Mintoff għadu f'qalbhom. Jiena għalija Mintoff kont inħobbu għadni nħobbu s'issa, Mintoff is-salvatur tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.